Ċifri pubblikati mill-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni juru kif l-aħħar xhur komplew jiżdiedu l-abbonamenti għal pakketti ta' servizzi li inkludu l-internet, it-telefonija ċellulari u t-televiżjoni. Bl-abbonamenti għas servizzi ta' broadband jiżdiedu brata ta' bejn 12% u 16% fuq bażi ta' sena. Sinifikanti l-fatt li l-użu ta' data minn fuq mobiles sploda l-fuq b'xejn anqas minn 51% is-sena illi għaddiet. L-MCA qed tattribwixxi din iż-żieda enormi għar-realtà tal-ħajja tal-lum fejn aktar nies jużaw il-mobile tagħhom biex jaċċessaw l-internet. B'kuntrast, anqas persuni qed jużaw is-servizzi postali. Apparti dak li għandu x'jaqsam ma' parcels fejn hemmhekk fl-2023 kellek żieda ta' 9.7%. L-istess ċifri juru li llum il-ġurnata f'pajjiżna għandna il-fuq minn 748,000 abbonament tas-servizz ta' telefons ċellulari. Kull abbonat iħallas medja ta' 39 euro għal dan is-servizz fix-xahar. Interessanti l-fatt illi hemm 189,000 abbonament għas-servizz ta' Pay TV, minn dawn 83% huma parti minn pakkett ta' servizzi.